Ġurnata sewda għal karrijiet u l-maskaruni koloriti tal-karnival. Dan hekk kif il-maltempi li laqat l-Gżejjer Maltin ċaħħadhom milli jerħula lejn it-toroq u l-pjazzit fil-Belt Valletta. Għal fatt li l-attivitajiet skedati brabta ma' din il-festa ta' bluha ġew ikkanċellati. Minkejja li sa issa temp bħal donnu ma jridx jaf, sorsi fih dan l-uffiċċju meteoroloġiku qegħdin ibassru li fit-tmiem din il-ġimgħa ix-xita ser tbatti. Madankollu pajjiżna ser jaffaċċja riħ qawwi li ser jilħaq qawwa ta' forza 7. Jekk dan id-tbassir jibqa' kif inhu skedat, il-karrijiet ser jibdew il-miġġja tagħhom lejn il-Belt Valletta s-Sibt filgħodu għall-ħabta tal-10. Jason Busuttil, wieħed mill-organizzaturi tal-Karnival, appella għal kooperazzjoni tal-pubbliku waqt li s-Sibt filgħodu l-karrijiet jerħula lejn il-Belt. Għandna ġurnata naqsam il-Karnival jitlob lill-pubbliku biex jikkopera ftit magħna għax biex intellaw 22 karru irridu nagħlqu xi toroq mill-Marsa tal-Belt Valletta. Ovvjament, allura ħanżommu daqsxejn ta' trafik mhux ħażin. Il-kuluri estravaganti u d-dettalji li jżewqu lil dawn il-karrijiet huma frott il-ħidma tad-dilettanti u l-volontiera illi jkunu ilhom għaddejjin minn wara l-festi tal-Karnival tas-sena ta' qabel. Fi kliem id-dilettanti hija verament ħasra li fil-jum li tela s-separju l-attivitajiet skedati kellhom jitħassru. Zdija pjaga għal-partiċipanti, jiena ex-partiċipanti, ġifieri naf ġifieri dak is-sagrifiċċju li tkun għamilt u tispiċċa ġifieri bit-temp li tkun pjaga kbira għalina. Bħalissa għadin taħt it-tindan nattu li nistgħu li forsi ma jixxarbinniex ix-xogħol. Issa naraw it-temp għal-għada kif jipprova jippermettilna. Il-biljetti li nxtraw għall-ispettaklu tal-ġimgħa ser ikunu jistgħu jintużaw għal prestazzjonijiet tas-Sibt jew ta' nhar it-Tnejn.